Anki fuq bażi personali, il-Prim Ministru Joseph Muscat reġa' kiseb ammont rekord ta' voti. Il-Mexxej Laburista kontesta fuq it-tieni u l-5 distret elettorali u l-garżelli tiegħu kienu mimlija b'ammonti ta' voti li qatt ma kien hemm qabel. Fuq it-tieni distret, Joseph Muscat kiseb 14,674 vot, filwaqt li fuq il-5 distret kiseb 12,886 vot. Ammont ta' voti li ebda mexxej ta' partit politiku u ebda Prim Ministru qatt ma kiseb fl-istorja politika ta' pajjiżna sa mill-1921. Fuq it-tieni distret, Joseph Muscat ingħata l-ewwel preferenza minn aktar minn 60% tal-elettorat kollu f'dan id-distret. Minnaħa l-oħra, fuq il-5 distret, il-Mexxej Laburista ingħata l-ewwel preferenza minn aktar minn 55% tal-elettorat fid-distret. Biex b'kollox, fuq iż-żewġ distretti li kontesta, Joseph Muscat kiseb 27,560 vot, aktar mill-medja ta' numru ta' elettori fuq distret wieħed. Dan kollu jfisser li meta mqabbel mal-aħħar elezzjoni fl-2013, meta Joseph Muscat kien ikkontesta fuq it-tieni u r-raba' distret, nhar is-Sibt 3 ta' Ġunju 1560 persuna iżjed ivvutaw lil Mexxej Laburista. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ikkontesta l-elezzjoni ġenerali ta' nhar is-Sibt fuq il-11 u 12 il-distret. Fuq il-11 il-distret Simon Busuttil kiseb 11,266 vot u fuq it-12 il-distret 9,389 vot. B'kollox fuq iż-żewġ distretti li kontesta Simon Busuttil kiseb ftit aktar minn 20,000.